L-arti, teatru, xjenza, ir-riċerka, dawn kollha waħda ddominaw l-atmosfera matul il-lejla tal-ġimgħa fi Triq ir-Repubblika u Pjazza Teatru Rjal fil-Belt Valletta. Żorna l-Festival Science in the City li fih din is-sena kollox kien imdawwar mat-tema tal-moħħ. Matul il-lejli dedikata riċerkaturi f'Science in the City, spikkat il-preżenza ta' familji li ġew sabiex jitalmu u fl-istess ħin igawdu mill-ispettaklu li kien għaddej. Il-professur Alex Felici spjegalna aktar dwar lan ta' dan il-festival. Bi pjaċir kbir naturalment, għax hemm ħafna xogħol preparatorju li jidħol ġo fiha, ħafna kollegi, riċerkaturi, studenti u ħaddiema oħrajn. Li jidher allura li l-intenzjoni prinċipali għaliex isir dan qegħdin nilħuh għax dak li rridu aħna hija li resqu riċerka xjentifika viċin in-nies. L-attivitajiet varjaw minn arti għal diskussjonijiet, esibizzjonijiet minn għaqdiet studenteski u sfin. Din hija European Researchers Night. Xi ħaġa bħal di qiegħda ssir fil-bliet l-iktar importanti tal-Ewropa il-lejla. U aħna hawnhekk brandjajniha Science in the City. U provajna naqdu flimkien it-talenti tax-xjenzjati ma' dawk tal-artisti biex bl-arti tagħhom jispjegaw b'mod iktar sempliċi u iktar attrajenti lil pubbliku x'inhi r-riċerka u x'riċerka ssir u jintaqgħu direttament ma' riċerkaturi. Fost l-attendenza numeruża kien hemm ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Sinjura tiegħu Michelle Muscat li fost l-oħrajn żaru l-istent marbuta ma' Mart Rari.